Appell ċar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil lil Joseph Muscat biex jitla' jixed quddiem il-Kumitat Pana kif kien mitlub li jagħmel fid-dawl tal-aħħar żviluppi dwar il-kumpanija Igrant. Simon Busuttil sostna li fin-nofs hemm isem pajjiżna u għaldaqstant il-poplu jistenna li l-Prim Ministru jidher quddiem dan il-Kumitat. Aħna ngħidu lill-Prim Ministru fin-nofs hemm isem pajjiżna. M'hemmx ismek biss. Jekk ismek trid tarmih dik biċċa tiegħek, imma isem pajjiżna tarmihx għaliex dak huwa isimna wkoll. Għaliex Malta hija tagħna wkoll u mhux tiegħek biss. Meta kien qed jitkellem f'attività taħt it-tinda fiż-Żejtun, Simon Busuttil saħaq li jekk Muscat jirrifjuta li jidher irid ikun il-poplu Malti li jagħżel Prim Ministru ġdid li jmur quddiem il-Parlament Ewropew biex jingħadda f'isem pajjiżna. Illi jekk il-Prim Ministru jirrifjuta biex imur quddiem dan il-Kumitat, allura tridu tkunu intom biex tażlu fit-3 ta' Ġunju il-Prim Ministru l-ġdid illi lest imur quddiem il-Parlament Ewropew u jgħidilhom jiena ġejtaw biex innaddaf isem Malta. Dak li lest nagħmel jien wara it-3 ta' Ġunju. Simon Busuttil fakar ukoll li bħalissa kemm il-Prim Ministru kif ukoll iċ-Chief of Staff tiegħu għaddejjin minn investigazzjoni kriminali. Aħna ngħixu f'pajjiż fejn għandna sitwazzjoni fejn mhux biss għandna il-Prim Ministru taħt investigazzjoni kriminali iżda millum hemm maġistrat ieħor b'inkjesta oħra, investigazzjoni kriminali oħra din id-darba fiċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Tant għandhom korruzzjoni li maġistrat wieħed mhux biżżejjed, għandhom bżonn maġistrati biex jinvestigawhom għax wieħed mhux biżżejjed. Brabta mal-aħħar kontroversja dwar id-dokument tal-vot, il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella l kulħadd biex jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu. U jgħat nappella lil kulħadd biex id-dokument tal-vot illi jirċievi jaċċettaħ, illi d-dokument tal-vot iżommu, jieħu ħsibu, joqgħod attent għad-dokument tal-vot għax dak id-dokument tal-vot huwa kruċjali għalik għat-3 ta' Ġunju biex tażel il-futur ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rrefera l-proposti li ressaq il-Partit Nazzjonalista u qal li dawn jiġru politika imfassla post tal-ħtiġijiet tan-nies u jirriflettu il-kuxjenza soċjali tal-Partit Nazzjonalista. Jiena għandi kuxjenza soċjali aktar minn Joseph Muscat u gburi li għandi kuxjenza soċjali aktar minn Joseph Muscat għax jien l-ewwel għalija mhux il-Panama imma Malta u l-Maltin. L-ewwel għalija mhux Keith Schembri, mhux Konrad Mizzi imma Malta u l-Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li din mhijiex elezzjoni dwar proposti, imma dwar il-prinċipji li nistennew li dan il-pajjiż iħaddan, bħall-prinċipju tal-onestà u l-integrità li pajjiżna tilef taħt il-gvern ta' Joseph Muscat.